Fis-Serbja, pajjiż li mhux membru fl-Unjoni Ewropea, 100,000 ruħ diġà applikaw għaċ-ċittadinanza Ungeriża u passaport tal-kumplament tal-Ewropa. Aktar minn 500,000 persuna oħra applikat għaċ-ċittadinanza Ungeriża minn madwar id-dinja. Ir-rekwiżiti huma bażiċi, xi ħadd jiġi minnek li huwa Ungeriż u li tkun taf titkellem il-lingwa. Ħarsa lejn il-mappa wieħed isib li l-Ungerija tingħaqad ġeografikament mar-Rumanija, is-Serbja, l-Slovakkja, l-Awstrija, il-Kroazja u l-Ukrajna. Ħafna familji f'dawn ir-reġuni għandhom persuni jiġu minnhom fl-Ungerija u bekk jikkwalifikaw għaċ-ċittadinanza. Il-valur tal-passaport Ungeriż għal ċittadin Serb huwa kbir, hekk kif joffri tama sabiex jeħles mill-kriżi ekonomika Serba u jemigra lejn l-Ewropa. Dan ifisser li persuna li tikseb ċittadinanza tkun tista' tgħix f'pajjiż ieħor Ewropew inkluż Malta. L-Aġenzija tal-Aħbarijiet BBC tirrapporta li mill-Konsolat Ungeriż kuljum qed joħroġ 100 ċittadin Ewropew ġdid. Quddiem dan il-pjan ta' tqassim ta' ċittadinanzi Ewropej toħroġ ċara serjetà li biha pajjiżna qed jipproponi l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. Individwu li hu interessat fiċ-ċittadinanza Maltija irid jagħmel kontribuzzjoni ta' 650,000 euro, aktar minn kemm ħafna ċittadini Maltin ħallsu taxxa matul ħajjithom. 70% ta' din il-kontribuzzjoni se jmorru fil-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Individwu jrid jinvesti fi proprjetà li l-valur minimu tagħha ikun ta' 350,000 euro. Huwa mitlub rabta kuntrattwali li din il-proprjetà tinżamm għal minimu ta' 5 snin. Individwu jrid jinvesti 150,000 euro oħra f'bonds u stock sanzjonati mill-Gvern. Al kontrarju tal-Ungerija se jkun hemm 4 livelli ta' due diligence. Bl-aħħar wieħed ikun skrutinju ekwivalenti għal dak li llum isir mill-MFSA. Se tiddaħħal capping li permezz tiegħu il-programm se jkun limitat għal massimu ta' 1800 applikazzjoni.